Merħaba. Inselmulkom finna xar fit triq il-forġa. Il-post fej kienaw il-fuq minn 45 ħaddiet. U l-lum Spiċċaw. naqsu. U mħammur għant wieħed mill-aħħar ftit il-fadax. Eba. Mela ħdejja għandi il-persuna li beda ġew tajjeb Mikil Xerri minn Id-Dun. Le, beda n-nannu. Terġa' kien hemm ieħor għamlek. Kompla, għaw min jgħid li kienaw il-buznannu. Isma' u beda jgħidilna, bdejna naraw eżempju din daw fidejka. Ix-xogħol li fiha tkun inġinier. Tkun li tkun inġinier biex tagħmel dik. Anzi, għandi biex oħra hemmhekk. Fej iżjex l-inġinier. Taqbad tawix fuq il-pipe u tagħmilha ma kollux bidejk jiġifieri. Għadkom tużaw għal-forġa. Iju, għadnu zawa. L-forġa dejjem nużawa, għandna waħda bil-gas u din tal-faham. Imma jena meta bdejt nistaqsi minn għandu forġa, ħafna li m'għandhomx forġa. Ma għandhomx le tal-faham. Issa dik il-forġa aħna nużaw forġa tal-faham. Għax dik talla temperatura qawwija. Il-ħadita tista' tagħmilha molting temperature. Ġifieri ddewweb tibqa' tira t-temperatura, imma tal-gas ma tallex temperatura daqsik. Allura din nużawha. Għal meta jkun xogħol oħxon, xogħol kbir, ħas aħna biex tanħadida. Għax għaw tnemmen nies iridu jagħmlu xi ħaġa qalu. Ħajja, jgħidlek ħajja tija. Dalla l-fuq. Dalla l-fuq. Dalla morri. Ta' donna s-sebara ġej. Dalla l-fuq. Dalla l-fuq. Titti ġiġu nżammu. Tija fuq. Għalċalija. Għandek, Dak kollu ħanajdlek kollu xogħol. Kollox nafu fejnu u kollu għodda dik. kieku ġaħti ġi zbarazzalek. Nitla l-barra niftaħ il-bib tal-garax. Neddu tlaqt il-barra. Which one do you think is best? These are the hinges. We just did them fresh this morning. That one's a better finish. Go. Thank you. Imma sudax. Grazzi ġbejni, grazzi. Sorry. Naħseb di, jenu. Thank you. Grazzi ġbejn. Ciao. U il-ġurnata tajba ta' xogħol. Ciao. Mela, irbaħt li. Cheers, sejna namlu cheers. Pero xorta ħadna pjaċir ħafna għant il-Muzzan, intqajna ma' Petriku mal-oħrajn ukoll. U minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja mill-qalb, iva x'qed tagħmel. Nirringrazzja mill-qalb lil Meril, il-Christian li meta jkollna bżonn xi artiġġanat dejjem jgħinhom. Grazzi. Xi jgħidu? Il-Meril Twit. Għal ġimgħa d-dieħla.